Boxing Day, ġurnata li ħafna jassoċjawha mal-bidu tas-sales. Fost oħrajn sales fuq ħwejjeġ, oġġetti oħra tad-dar. Ġejna hawnhekk propju llum ta' sliema biex nitkellmu man-nies, naraw kemm vera jiffrankaw fi flus u jekk jistennewx propju l-ġurnata tal-lum biex jagħmlu x-xiri tagħhom. Huma bosta tal-idea li din il-ġurnata ta' tibbidu għal ħafna sales vantaġġużi u għalhekk ikunu qegħdin jistennewha b'ħerqa. Ija, kull sena nagħmluha. U tifranka ma taħseb ħafna flus? Normali, sam. ċertu affarijiet hija tifranka ħafna ma ċertu affarijiet normali jibqgħu. U bħallum x'tixtriek? Ħwejjeġ hu. Sales bissu. Tieħdu l-okkażjoni. L-okkazjoni. U xi kemm tifrankaw taħsebek? Anka bil-30% bħalissa qegħdin. L-ewwel darba naħseb ġejna llum. L-ewwel darba. Wer taħseb? Fimni hawn nara sales tajbin, jiġifieri skont fejn tidħol hu. Tifranka tħalt ximkien 50% off. Ma kont sa nixja għall-ewwel, u għat ndunajt kienet 50% off u mill-ewwel ħatta, vera, tipo ħan nixxi xi ħaġa oħra biex xorta nkun infaqta mill-flus, imma bl-istess mod nkun xejn tnejn, mhux waħda. Kien hemm ukoll minħala opportunità biex jixtri xi rigali minħabba xi oġġetti li jkunu ordna mill-internet u baqgħu ma waslux. Però jekk forsi tkun qed xi ħadd li għadu on the way mill-internet, tgħid tgħaddi qabżaw u tixtrih minn hawn mbagħad. Għalkemm iltqajna wkoll ma' min ma tantx jidher li sab dak li kien qed jistenna. U kemm taħseb hekk li tifrankaw flus bħallum? Ma tantx ma tantx illum. Is-sejs ġifieri kif qegħdin bħala hekk percentaġġ? Ma tantx hawn sejlijiet. M'hawnx xi sejlijiet ta' barra minn hawn. Naħseb irid jgħaddina iktar żmien biex kun hawn sejlijiet aħjar. Filwaqt li għal oħrajn is-sejl ma jfisser xejn. Jien ġast ġejt inbiddel l-ħwejjeġ. Ġifieri ma tieħux l-okkażjoni bħallum. Għaxxej, mi kien kun xogħol żgulli li għax kollox bil-ħarba. U għal min m'għandux sens ta' kontroll is-sejls jistgħu ma jkunux l-aktar idea tajba. Għax inti ma tibda tara xi prodotti jkunu irħas u hekk bdejtu sanġib minn di u hekk allura l-kont jitlgħu mbagħad. Għal darba u spiċċajna nfaqna iktar, sfortunatament. Ġifieri għalla volja bis-sejls infaq. Ejwa, ġejna propjament ġejna biex naraw ma tantx kellna x'nagħmlu u spiċċajna tibda tara tempting, kupp, spiċċajna nfaqna iktar milli kienu mingħajr sejl.